Il-Malta Today notat il-wedijiet mingħajr costings tal-kap tal-Oppożizzjoni li semma fid-diskors tiegħu ta' tnejn filgħaxija meta ġie biex wieġeb għall-budget li ressaq il-Gvern. James De Bono kittieb li analizza u ma jiddejjaq xejn jgħidha kif iħossha fuq iż-żewġ partiti politiċi ewlenin, kiteb li fid-diskors tiegħu Bernard Grech ma jsemmix kif se jnaqqas id-dejn, iżda jsemmi biss wedijiet mingħajr ma jaf kemm jiswew. Dan ifisser li jolqot ħażin il-Kaxxa ta' Malta u l-wedijiet ta' Grech huma biss sostnuti fuq kliem vag. De Bono nnota wkoll kif Bernard Grech isemmi d-deċiżjoni tal-FATF, iżda mbagħad skontu din mhux se tolqot lilu jekk ikun fil-Gvern għax bil-bakketta maġika se jdawwar l-affarijiet. Fil-ħarġa ta' nofs il-ġimgħa tal-Malta Today ingħad ukoll li Grech qed wieħed l-ilma jisfen għaliex l-uniku tama li għandu li jnaqqas id-distakk. De Bono kummenta wkoll fuq dak li jrid il-kap nazzjonalista li t-taxxa ta' 25% fuq dħul tolqot ukoll dawk li qelgħu sa 80,000 euro. Hawnhekk James De Bono jikteb li din tolqot lil min jaqla l-iktar, filwaqt li l-kap tal-Oppożizzjoni tinsa nies vulnerabbli fis-soċjetà. Fil-gazzetta hemm ukoll osservazzjoni dwar kif Bernard Grech qed jgħid li se jagħmel ħafna affarijiet, imma mbagħad jgħid li qegħdin fl-ar riċessjoni ekonomika f'40 sena. Hawnhekk fil-Malta Today jingħad li n-nies sarfu l-għajnuna kbira li tal-Gvern waqt pandemija u kif il-Gvern amministra l-ekonomija fi kriżi globali. Fuq kollox jissemma li filwaqt li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qed titkellem fuq id-dejn li jagħmel il-Gvern waqt pandemija biex isostni miżuri ta' għajnuna, dak l-istess dejn il-Partit Nazzjonalista għamlu meta kien fil-Gvern bejn l-2005 u l-2010 biex sempliċiment isostni proġetti li qal li se jagħmel u mhux biex jindirizza xi kriżi globali massiċċa bħalma hi il-pandemija.